Puttino Cares hija t-tieni familja tagħna. Dan intqal ma' News minn Josefa Sammut, om ta' żewġ titfal li telet Londra għal kura il fuq minn 50 darba. Magħna iqasmet l-istorja tagħha li tmisslek qalbek, kif spjegat li kull 6 ġimgħat għal 10 snin kienet titla l-kura f'Londra. Din hija ħaġa li aħna għalina kienet sajjeta fil-binazzi, kont normali għal-ġurnata tax-xogħol tiegħi, f'daqqa waħda ma bdejtx inħossni sew. Mort l-isptar bdew it-testijiet u l-ewwel ma setgħux isibu l-problema minn fejn kienet ġejja as-saġġ. Mbagħad wara ċertu ammont ta' xhur indunaw x'kienet il-problema, bdejna bit-trattamenti Malta u b'aktar testijiet speċifiċi u r-riżulta li għandi bżonn immur għal kura speċjalizzata ġewwa l-Ingilterra. Dak il-ħin tħossi dinja ħataq fuqek sewwa, barra li jgħidulek li inti ġej diagnosed mard rari u li m'hemmx fejqana liha għax din trattament tieħdu biex iżomm il-kundizzjoni marda taħt kontroll. Trid tara inti sejra għal kura barra minn Malta, kif se tagħmel bit-tfal, min se jieħu doksi bit-tfal, ix-xogħol, il-lif, ir-raġel, kif se jirranġa biex kun jista' jakkumpanjani hemmhekk. Ikompli tgħidilna kif Puttino semmawhom u garantulhom akkomodazzjoni attrazzata fl-Ingilterra. Aktar minn hekk, Sammut elenkat kif il-binja ġdida li qed tinbena fiċ-ċentru ta' Londra se tkun aktar ta' benefiċċju minħabba l-fatt li se tkun eqreb l-isptar fejn jiġu offruti trattamenti. Għaliha, Puttino u t-tieni familja tagħha u mingħajr l-għajnuna tagħhom ħajjitha stat kienet ħafna iktar differenti. Puttino għalija jfisser ħafna. Tieni familja tagħna. Immaġina tlajna aktar minn 55 darba f'tem ta' 10 snin li kieku ma kienx hemm il-binijiet ta' Puttino ġewwa Sutton kieku aħna ftaqarna. Kważi kien konna bżonn naħseb kieku anke nbijaw darna.